Jekk kien hemm bidla li spikkat fl-ewwel 4 snin ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat kienet dik favur soċjetà iktar ġusta. Din it-tema spikkat fl-ewwel sessjoni minn sensiela ta' laqgħat oħra ta' gvern li jisma' fejn il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jiddiskutu mal-pubbliku. Meta t-taħdida kienet mal-Ministru Helena Dalli u s-Segretarju Parlamentari Ġustin Caruana kienu enfasizzati bosta inizjattivi li ttieħdu biex jintlaħaq dan il-għan u baqa' xi jsir. Fost oħrajn fix-xhur li ġejjin se jinfetħu żewġ tidjar oħra fil-komunità għal persuni b'diżabilità, waħda fin-Naxxar u oħra fil-Kalkara. B'hekk il-proġett Soċjetà Ġusta se jkun żewġ passi eqreb biex ikun komplut. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u Persuni b'Diżabilità Ġustin Caruana aċċennat dwar il-progress li sar f'dawn iż-żewġ oqsma fl-aħħar 4 snin. Bdejna billi nedejna politika kemm għal persuni b'diżabilità kemm għall anzjani li it was a first f'pajjiżna li konna din it-tip ta' metodoloġija ta' kif naħdmu. Għamilna mbagħad l-istrateġija biex nibdew inwettqu dik il-politika. Saħħaħna wkoll anke l-istrutturi permezz ta' liġijiet, però imbagħad xi ħaġa illi rrid hands on heart ngħid illi ħdimna ħafna fuqha hija billi ħarisna lejn il-bżonnijiet ta' kuljum u s-servizzi illi hemm bżonn biex jindirizzaw dawk il-bżonnijiet ta' kuljum. Dwar il-problema ta' waiting lists biex l-anzjani jidħlu f'residenza tal-anzjani tal-Gvern fakret kif fil-bidu tal-leġislatura tal-Gvern 60% tas-sodod f'dawn ir-residenzi kienu meħuda minn każijiet mhux ġenwini. Qalet li fl-2013 kien hemm min ilu 17-il sena fuq waiting list u żiedet li llum ħadd milu iktar minn 6 snin. Filwaqt li każijiet urġenti ta' anzjani li ma jistgħux jibqgħu jgħixu weħidhom ma jistennew xejn. F'4 snin il-postijiet għall-anzjani żdiedu permezz ta' arranġamenti bejn il-Gvern u l-privat u estensjonijiet tar-residenzi tal-Gvern. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara, il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli aċċennat fuq l-importanza li tingħata l-għodda kollha biex l-istatut tal-mara fis-soċjetà jilħaq ma' żminijiet tal-lum. Għalhekk saħħet li taqbel mal-proposta tal-Prim Ministru li jkun hemm kwota għan-nisa fil-politika, filwaqt li kkritikat liġijiet arkajki li ma jippermettux ugwaljanza bejn is-sessi. Irridu nidħlu f'diskussjoni diretta ma' min imexxi hemmhekk ħalli naraw kif dawn liġijiet jistgħu jiġu emendati, hemm il-kwestjoni tal-prokura, hemm il-kwestjoni tal-isem tal-familja, dawn huma kollha liġijiet illi minkejja li s-soċjetà imxiet il-qudiem, minkejja li qegħdin nitkellmu fuq din l-awtonomija tan-nisa, qed nitkellmu fuq l-indipendenza finanzjarja tan-nisa għad għandna dawn il-liġijiet illi l-mara għadha kkonsidrata bħala proprjetà tar-raġel. Fakret kif passi tanġibli li ħall-Gvern biex ma jintilfux iktar nisa kompetenti milli jidħlu fid-dinja tax-xogħol minħabba responsabiltajiet tal-familja kienu child care centers b'xejn, il-family friendly measures u l-miżuri li ttieħdu biex titneħħa kull diskriminazzjoni meta wieħed jiġi biex jimpjega mara. Il-koll miżuri li qed jgħinu lin-nisa jsiru ekonomikament indipendenti. Ma setax jonqos li tirreferi għal waħda mill-ikbar kisbiet tal-Gvern fl-ewwel 4 snin tiegħu, id-drittijiet ċivili.